Sarriċ tal-MHRA għax-xhur tas-sajf wera li l-infiq tat-turisti li żaru Malta bejn Lulju u Settembru tela għal €164 kuljum li jfisser żieda ta' 8.7% fuq l-istess tliet xhur tas-sena l-oħra. Jirriżulta wkoll li l-ammont tal-jieli li qattaw it-turisti f'Malta fis-sajf li għadda f'kull tip ta' akkomodazzjoni tela għal kważi 7% li juri li t-turisti qed jiġu iktar Malta għal perjodi iqsar. David Delicata mid-Deloitte Malta li mexxiet l-istħarriġ qal ukoll li l-livell ta' okkupanza tal-lukandi ta' 5 stilel niżel b'0.5%, lukandi ta' 4 stilel raw żieda ta' 0.2% waqt li l-lukandi ta' 3 stilel naqsu b'2.2% fuq is-sena ta' qabel. Il-President tal-MHRA Tony Zara deskriva dawn l-aħħar snin fit-turiżmu bħala fantastiċi għalli ċifri ta' dawn il-wasliet ifakruh fuq kemm it-triq kienet diffiċli. L-aħħar rapport ta' dan it-tliet xhur jindika li l-arrivals kienu aħjar, l-occupancy kienet aħjar, u anke l-infiq kien aħjar. Allura dan ir-rapport huwa pożittiv ħafna u aħna qed inħarsu lejn il-futur ħafna expectations li s-sena tispiċċa tajba ħafna. Tony Zara qal li huma l-politiċi li jridu jieħdu deċiżjonijiet f'pajjiż li għandu problema dik li m'għandux biżejjed nies biex jaħdem. Is-sitwazzjoni hija li ż-żieda fin-numru ta' sodot u nżieda fin-numru ta' nies li jaslu Malta kienet tirrikjedi iktar nies biex jaħdmu fis-settur. Issa, nies fis-settur, nies Maltin ma nistgħux insibu iktar għax fil-fatt ma jeżistux. U allura aħna nridu bil-fors inġibu n-nies minn barra biex jaħdmu f'da settur. Id-Deputat Prim Ministru, Ministru għat-Turiżmu Ian Burge qal li l-industrija tat-turiżmu ilha tiġġenera eluf ta' xogħlijiet iżda qal li l-viżjoni tal-Gvern ma tħares biss lejn numri imma lejn is-sostenibilità. Qal li hu għalhekk li dan il-Gvern nieda l-skills pass li qal mhijiex riforma perfetta u għalhekk qed terġa' tiġi riveduta. Dr. Burge qal li b'dawn ir-riżultati joħroġ ċar li s-settur tat-turiżmu f'Malta qed ikompli jissaħħaħ u qed taħdem l-istrateġija tal-istaġjonalità. Dwar ir-riżorsi umani, il-Ministru Burge qal li l-operaturi qed jgħidu li diffiċli li jżommu l-ħaddiema magħhom għal ċertu żmien. Spjega li għalhekk li ċertu proposti bħal ta' 4 tim fil-ġimgħa trid tiġi evalwata u titqiegħed il-mistoqsija jekk proposta bħal din tikkompromettix is-servizz. Il-Ministru tat-Turiżmu qal li Malta tkompli taħdem biex issaħħaħ il-konnettività u għalhekk se jibdew titjiriet diretti lejn New York.